Fazem je que nem ele recensão, mas a chez bass e o compositor. Jien Wayne Camilleri, u flimkien maħabib tiegħi Peter Borg, riġna b'lidea biex inqattaw ftit ħin maħbib oħrajn fix-xena tal-entertainment f'Malta u naraw kif qattaw il-ġurnata tagħhom bħala ħaddiema professjonali f'din l-industrija. Kull ġimgħa ħaniltaqgħu ma' artisti li bħali u bħal Wayne għandhom passjoni kbira għax-xogħol tagħhom. Ħanamlu dan biex nispiraw l-artisti tagħna u nurhom li karriera f'din l-industrija tista' tkun possibbli. A day in the life. Jena Rajan Pol Abela, bassist, orchestrator u kompożitur. Ma kellix xogħol jiena, ovvjament, b'gan ma' rasi. Le, ovvjament, jien ġej minn familja mużikali. Propjament, ommi naħseb kienet pregnant bija fil-Eurovision, rebħet, weldet u telqet, jekk m'inhiex sejjer żbaljat. Allura vera ma kellix xogħol. U missieri ovvjament kompożitur, ommi kantant, allura dejjem jisni kelli dik l-imħabba lej il-mużika. Dejjem kien ġo qalbi. Qatt ma ħassejt pressure minn għandhom immissier li ngħidlek il-verità u qatt ma pressure jawni minn naħa tagħhom. Il-punt naħseb li sirt naf li vera vera nixtieq inkompli fuq il-mużika huwa tkun l-iskola inti taf inti. U filli titgħallem il-mezz filli titgħallem il-fiżiks imma moħħok dejjem jew ikanta xi ħaġa jew jipprova jikkomponi xi ħaġa. Allura qed tisni isma' naħseb din il-linja tiegħi di vera nixtieq inkompli fuqha u ovvjament illum il-ġurnata hija l-karriera tiegħi u ma stajtx insib karriera aħjar ngħidlek il-verità għax m'hawnx isbaħ mill-mużika vera. Jiena proprjament bdejt indoqq il-pjanu. Ovvjament għax missieri pjanist. Imma wasalt f'punt fej qalli tidher li ma tħobbux int il-pjano, għetlu le, mhux ma ħobbux, għetlu però ma naħsibx li huwa l-istrument tiegħi. U ġennen dak il-ħin għalli jisma' raj ma tistax tidħol fix-xena mużikali, ma tkunx taf instrument. Għalli x'saddoq titiddoq xi ħaġa oħra, għetlu nixtieq nipprova l-bass, għalli dak kif. Għetlu għax ommi dejjem tisma' id-disco hekk u dejjem innotajt il-bass u dejjem kien jaġobni. U bad il-bass kellu vox antik, msaddat il-kordi kollox, imma provajt nirranġaħ kien għadu jaħdem, u bdejt nipprattika l-iskali, u hekk bdejt nipprova nara fuq YouTube, għax ovvjament illum il-ġurnata YouTube il-number one best friend ta' mużiċist kompożitur kulħadd fl-industrija, għax hemm kollox litteralment, u bdejt indoq in naf Stevie Wonder, u mbagħad ovvjament missieri għalli jekk trid tilħaq xi darba ara l-dal-bniedem u kien Jacob Pastorius. U dak il-ħin jisni, mhux qatajt qalbi jemmet ara xaw fid-dinja l-bravura u għalija dak huwa wieħed mit-top jekk mhux it-top bassist tad-dinja. Insomma żvolġiet minn hemm bdejt indoqq il-bass u ovvjament iktar tard f'ħajti sibt l-imħabba iktar lejn l-orkestra, dejjem kelli imħabba lejn l-orkestra. Minn mindu rajt Star Wars kont żgħir, niftakar, u hemm jisa żvolġiet l-imħabba. U dħalt fl-orkestrazzjoni u llum il-ġurnata orkestrajt ħafna affarijiet, orkestrajt ġensna għandi l-orkestra tiegħi The Palace String Orchestra, musicals, nagħmel arranġamenti għal songs f'mużika mużika. Kollox bażikament u thank God for Star Wars naħseb. Minn session musician għal band leader, hemm naqa' differenza ngħidlek il-verità. Illum il-ġurnata ngħid kemm kont sew just immur indoq x'imkien, nippakja u nitlaq lura d-dar, ovvjament għax hemm iktar responsabilità. Jiena bdejt bħala session musician wara li tgħallimt il-bass indoq ma' diversi bands u ovvjament titgħallem ir-repertorju ta' kulħadd ikollok ġans kun tafhom iktar, ikollok iktar esperjenza ddoq ma' kulħadd. Mbagħad kien hemm punt li qed isma' nixtieq noħloq xi ħaġa differenti fis-suq u ħloqt l-orkestra tiegħi, The Palace String Orchestra. Hija orkestra li magħmula bir-rhythm section bil-kantanti u bl-string section ovvjament. Kont ħloqta bl-iskop li ndoq proprjament mhux indoq imma niddereġi u nagħmlu l-mużika tal-films l-ewwel darba kienet Notte Bianca proprjament. Mbagħad ħriġ bl-idejja qed isma taf x'mhawx pop string orchestra. Illum il-ġurnata ndoqqu kollox.
l-ikbar suċċess issa naħseb New Year's Eve, ngħidlek il-verità. Sfortunatament ovvjament bil-COVID ma kenniex nies, imma kienet esperjenza li hija unika għax kienet pjattaforma fejn kulħadd isu skopra din l-orkestra u intoġbu tipo meta toħloq xi ħaġa inti u tintoġob minn nies hija l-ikbar żbuħija u kif tgħid achievement li jista' jkollok. Il-vantaġġi u s-vantaġġi ta' li kollok messierek pola bela, mela. Il-vantaġġi huma li ovvjament kbirt fil-mużika, nara l-proċess ta' kompożizzjoni tiegħu. Ikollu xi musical jew xi kunċert dejjem mort miegħu meta kont żgħir jiena niftakar meta kien jagħmel pereżempju xi jani xi Jesus Christ Superstar. Jiena noqgħod ħdejh, nara l-orkestra. Iħabbat il-bakketta u ma tbiddilha ma' xejn, hija esperjenza indimentikabbli. Ħafna affarijiet, ħafna żvantaġġi, ħafna affarijiet sbieħ. Żvantaġġi mbagħad li dejjem ħatibqa' tifel ta' missierek. Inti t-tifel ta' Pawlu, ma nista' ngħid illum il-ġurnata. Llum saru iktar jafuni bismi u qed nieħu iktar gost, imma ġieli jkun hemm pereżempju u inti. Għandek il-missierek jagħmellek kollox, Kif ukoll, bażikament kif mmur fi triq jew niltaqa' ma' xi ħadd li naf, kulħadd isemmili l-famuża ġensna, kulħadd jgħid il-kompożizzjoni tiegħu l-ewwel kompożizzjoni ta' missieri, mhux l-ewwel rock opera ta' missieri. Mhux l-ewwel kompożizzjonijiet ovvjament l-aħħar bidwi, allura to live up to expectations. Ija, xi kultant inħossa li tipo missieri kiteb ħafna, naħseb jekk m'inhu sejjer żball l-aħħar darba kont qed nitkellem miegħu, għatlu kemm il-kanzunetta ktieb? Għalli thousands, għatlu thousands. Tu tafx intejt li tikteb dak kollu, allura dejjem tħoss ċertu pressure, imma naħseb li jiena tajjeb f'affarijiet oħra u xorta mhux għax ma niktiebx imma iktar pereżempju tajjeb fl-orkestrazzjoni. Biex noħloq affarijiet bil-orkestra. Allura jisni l-lum il-ġurnata u n-nies iktar qed jindunaw li l-orkestra iktar suitable għalija u emmed għal-forte tiegħi u jgħidli ju stess jgħidli. Mhux ħażin, issa biex jgħidli missieri minn tix ħażin f'xi ħaġa. Ngħidlek il-verità qatt ma kelli backup plan. Jiena dejjem qed li rrid nidħol fix-xena mużikali. Ħaġa waħda li rrid insemmi li hawn Malta rridu nagħmlu ħafna bħall-artisti, rridu nagħmlu ħafna affarijiet, rridu nagħmlu studio, rridu nagħmlu orchestra work, rridu nagħmlu writing, rridu ndoqgħu. Rridu nkunu jack of all trades u soqtant kemm huwa żgħir li it doesn't give much room for error, for ġifieri jien dejjem ngħid li l-Maltin nagħmilhom għax nagħmlu ħafna l-artisti Maltin, nagħmlu ħafna xi kultant iż-żejjed għax kif nafu aħna stess li ġili nagħmlu xi tlieta ta' fil-logħdu għaddejjin sal-erba' ta' fil-logħdu. In-nies ma jafuhomx dawn l-affarijiet. Pereżempju tmur minn gig, tmur id-dar, tkompli għax għandek proġett tal-għada, tmur fl-istudio u tikteb. U n-nies ma jarawx din, imma l-Maltin jaħdmu ta'. Qatt ma nbiddilha dej il-professjoni għall-flus jew għall-ebda professjoni oħra. Nieħu iż-gost hija. Di ma namillix għal-flus jiena, ma namillix biex insir miljonarju, namilla għax nieħu gost biha u għax qalbi sodisfatta. Din, pereżempju waqt COVID, jiena kienet laqtitni li tipo ma stajċ indoq, ma stajċ nara sħabi, pereżempju, kemm kont noħodha for granted li mmurtiex. Illum il-ġurnata ngħid vera ma kellix għalfejn gerger għax ovvjament li ddoq u li tara n-nies jieħdu gost hija xi ħaġa ma tiddeskrivijiex u ma tiġix toħodha for granted illum il-ġurnata u naħseb dik kienet l-ikbar tagħlima għall-artisti speċjalment waqt COVID. Typical day in my life, mela, kafe, l-ewwel ħaġa, doppjo, ħalli nqom żgur. Niċċekkja l-emails nieħu qata niftaħ l-inbox, ovvjament. Niftaħ l-Excel sheet ta' x'għandi nagħmel illum, pereżempju, u nibda nittikja l-boxes ngħid, ok, di lesta, di għandi bżonn naħdem fuqha, fil-għaxija jew rehearsals jew gig, jew inkompli l-orkestra sa tlieta jew l-erba' ta' filgħodu, hija ħaġa normali għalija. Jiena nissuġġerixxi dejjem li ma tagħtix każ
il-kritika jew toħodha dejjem with a pinch of salt, għax kritika dejjem ħajkollok fajtek, hemm nies li ħajjoġobhom ix-xogħol tiegħek u hemm nies li mhux ħajjoġobhom ix-xogħol tiegħek u it's okay, it's fine. Hija l-ħajja ovvjament huwa l-ħajja ta' artist. Parili dejjem tistudja, dejjem tistinka, dejjem tipprova tagħmel l-almu tiegħek biex tkun down to earth. Importanti ħafna xillum il-ġurnata kważi iktar importanti mit-talent. L-istudju dejjem tistinka u qatt ma taqta' qalbek, għax ovvjament ġieli ta' sarf punt f'ħajtek fejn tkun qed tistudja jew ma jkollok xabtit jew tgħid tistra jew tara l-ħadd ieħor li huwa aħjar minnek u tgħid tistra ma x'qed nagħmel x'qed nagħmel. U faċilment taqta' qalbek illum il-ġurnata għax tant kemm hawn access għal videos u għall artisti barra minn Malta li you get disheartened easily, però dejjem tittistinka, dejjem tittistudja, tpoġġi moħħok hemm u dejjem ħatasal. Bħalissa li qed iżomni busy, current projects, għandi mużika issa ġej, għandi 12 kanzunetta għamilt l-arranġamenti tagħhom u nkun conductor tagħhom u ovvjament tapit song minnhom. Iva, ngħidlu grazzi tal-li afdani bl-arranġament. Mbagħad iktar il-qudiem għandi musicals, Sweeney Todd, għandi ovvjament it-tiġijiet, diversi affarijiet, dejjem on the go. Ġajna qbadna, għal-grazzja tal-Alla, nista' ngħidu, wheels are turning.